L-avukati ta' tfal huma avukati li issa, wara bidliet fil-liġi ta' Malta, huma rappreżentanti ta' persuni minuri f'każijiet bħal separazzjonijiet. Dan ir-rwol kien eżistenti fil-passat iżda sar aktar definit bilan li jipproteġi speċifikament lit-tfal. Hekk spjegat Charmaine Sherritt li hija waħda mill-5 avukati ta' tfal ġodda biex issa l-ammont ta' avukati ta' tfal tela għal 7. Bl-introduzzjoni tal-liġi li daħlet issa fis-seħħ l-att dwar il-protezzjoni tal-minuri, ir-rwol tal-avukat ta' tfal ħa dimensjoni oħra, fis-sens li qabel aħna konna bħala avukat ta' tfal ekwivalenti bħala espert tal-qorti, però issa l-avukat ta' tfal huwa ekwivalenti għal difensur tal-interessi tal-minuri. Dan ix-xogħol huwa siwi ferm fil-każijiet tal-qorti tal-familja hekk kif ħafna drabi tfal jinqabdu f'nofs l-argumenti tal-ġenituri tagħhom. Dan l-istazzjon tkellem ukoll mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi tal-Qrati li spjega kif sfortunatament fatturi bħal kustodja ta' tfal jiġu deċiż abbażi tal-kumdità tal-ġenituri. Stqar li x-xogħol tal-avukat ta' tfal hu li jippreveni każijiet bħal dawn u tiġi kkunsidrata l-kumdità ta' tfal. Huwa spjega f'aktar dettall dan l-irwol. Il-qorti tal-minuri taħtar l-avukat u l-avukat ikun qisu l-avukat tagħhom. Anzi, mhux hekk biss, il-liġi tajt ukoll li dan irid jispjega lill-minuri x'ikun għaddej dejjem hekk skont l-età tal-minuri qed nitkellmu hekk ikunu żgħar ħafna ovvja jieħu l-interess tagħhom mingħajr ma jkun imma fejn ikunu ta' ċertu età irid jispjegalhom u jispjegalhom il-proċedura ta' kollox li jkun għaddej quddiem il-qorti. Ħalli mbagħad il-qorti tkun tista' tieħu l-aħjar deċiżjoni fl-interess tal-minuri. Dan it-titjib fil-qrati Maltin huwa mmirat biex itejjeb il-ġustizzja f'pajjiżna billi jassigura s-sigurtà ta' persuni vulnerabbli. Iżda din l-inizjattiva mhijiex waħda iżolata. Fil-fatt il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zamit Lewis spjega li għad fadal ħafna xogħol xi jsir, speċjalment fil-qorti tal-familja. Eżempju prattiku huwa pereżempju l-proċess illi ndaħlu l-information technology fil-qrati, digitization. Iġifieri pereżempju fakultà illi minuri ma jixitx quddiem il-ġenituri tiegħu, jixed minn post ieħor. Qed naħdem mal-Ministru Michael Falzon li ndaħlu pereżempju l-kunċett ta' safe house, kunċett nordiku illi tfal minuri jiġdu ġodar normali fejn ikun hemm it-toys, fejn ikun hemm it-television, il-bot mill-qrati tagħna minn dik is-sitwazzjoni stretta biex ovvjament imbagħad dik ix-xhieda tintuża fil-kawża.